In-numru ta' nisa li jaslu li jilqgħu l-istedina għal screening b'xejn għal kanċer tas-sider żdied b'22%. Qalet dan id-direttur tat-Taqsima Nazzjonali tal-Iscreening, Dr. Stephanie Xwiereb. Dr. Xwiereb qalet li din iż-żieda fin-numru ta' nisa li jaċċettaw li jagħmlu dan it-test waslet grazzi għaż-żieda fil-kuxjenza li nħolqot anke mill-Fondazzjoni Marigold. Matul is-snin qed naraw żieda tan-nisa li qed jieħdu sehem f'dan il-programm. Jiġifieri fejn 4 u 5 snin ilu kien hemm isu 50% li qed nibatulu stedina u qed jiġi biex jagħmel il-mammogram. Kull sena qed naraw żieda, ġifieri llum il-ġurnata hekk nieħdu s-sena li għaddiet ilħaqna kważi 67%. Frendi kont dwar is-somma ta' flus miġbura fl-2019 waqt Pink Oktober u l-kampanja Movember, iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Marigold, is-Sinjura Michelle Muscat, spjegat kif b'kollox inġabru 175,000 euro. Hija spjegat kif permezz ta' din is-somma sabiħa inxtara apparat avvanzat ġdid li jiswa ma' 80,000 euro u li ser jgħin lit-Taqsima Nazzjonali tal-Iscreening twettaq xogħla b'iktar effiċjenza. Dr. Xwiereb spjegat l-użu ta' dan l-apparat ġdid. Wara li l-persuna qed tagħmel il-mammogram, il-ritratt jitla fuq sistema diġitali, kompjuterizzata b'teknoloġija avvanzata u mbagħad dan jista' jinqara minn radioloġisti. Il-bqija tas-somma nqasmet bejn 7 għaqdiet mhux governattivi. Intant fl-isfond tal-istudju tad-direttur ta' Cancer Care Pathways, Dr. Danica Marmara, li jitkellem dwar kif 2/3 tal-irġiel Maltin kollha qatt ma ċċekkjaw jew ma jafux kif għandhom jiċċekkjaw lilhom infushom għal kanċer fit-testikoli, is-Sinjura Muscat komplet tisħaq fuq l-importanza tal-kuxjenza għal mart. Għandhom ukoll jiċċekkjaw lilhom infushom li hija mhix xi ħaġa li jagħmlu għan-nisa biss, imma wkoll xi ħaġa li bħala raġel għandek ukoll inti tiċċekkja lilek innifsek u tara li inti mill-ġisem tiegħek ma nbidilx. U allura naħseb la jawgura tajjeb biex issa fis-stili li ġejjin inkomplu immexxu dal-messaġġ nedukaw lill-poplu fl-istess ħin ukoll jinġabru fondi li mbagħad imorru speċifikament biex jgħinu lil min ikun għaddej minn dawn il-problemi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.